Persuni li għandhom proprjetà fin-naħa ta' isfel tal-Belt Valletta jistgħu jibbenefikaw minn għotja sa massimu ta' 8,000 euro biex jirranġaw jew jibdlu l-gallerija tradizzjonali tagħhom. Dan hekk kif il-Gvern alloka 2 miljun euro li parti minnhom huma minn fondi Ewropej għar-restawr ta' twieqi u galleriji Maltin. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru d-dettalji tal-iskema, is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Chris Saġus qal li ntażlet din il-parti tal-Belt minħabba l-fatt li din iż-żona sfat abbandunata għal bosta snin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li din l-iskema tagħmel parti minn proġett ta' 24 miljun euro sabiex tiġi ġenerata din iż-żona tal-Belt Valletta. L-iskema fetħet il-ħamis u tagħlaq fl-aħħar ta' Jannar li ġej, kif jispjega il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg. Kwalifikaw dawk il-gallerijiet kemm miftuħa kif ukoll magħluqa, ġifieri gallerijiet tal-injam u gallerijiet li huma tar-rotajrin li allura għandhom bżonn jew manutenzjoni jew ukoll bdil. Min japplika għall-iskema għandu jagħmel dan permezz tal-perit tiegħu. L-applikant jista' jkopri l-ispejjeż tax-xogħlijiet kollha għax jieħu fondi skont il-kobor tal-gallerija b'massimu ta' 8,000 euro għal galleriji ta' 4 pannelli. Jekk il-gallerija fiha xi features li huma interessanti jew inkella huma gallerijiet ikbar minn 4 pannelli għax fil-belt jeżistu ħafna, allura hemm kumitat apposta li ħajkun qegħdin jara sa liema massimu jista' jagħti biex jiġu kkaverjati dawn l-ispejjeż. Is-Sur Buttigieg qal li minn din l-iskema huwa maħsub li jibbenefikaw bejn 200 u 300 persuna. U għazit jgħid li minn skemi simili bħal dik ta' restawra darek diġà ibbenefikaw aktar minn 1,800 persuna. Minn dawn hemm aktar minn 50 organizzazzjoni mhux governattivi, aktar minn 150 pensjonant u kważi 40 persuna b'diżabilità.